Wieħed mill-oqsma ewlenin li ddominaw dawn l-ewwel ġimgħat tal-kampanja elettorali huwa dak tal-enerġija. Il-Partit Laburista ħabbar il-pjan tiegħu f'dan il-qasam l-għada li bdiet il-kampanja elettorali fit-8 ta' Jannar. Pjan li wassal għal roħs medju ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl u roħs ta' 5% fil-kont tal-ilma. Ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-familji jidħol fis-seħħ minn Marzu 2014 waqt li l-kontijiet għall-industrija u għan-negozji jorħsu minn Marzu tal-2015. Nagħtu boost enormi fil-fema tiegħi lin-negozju. Qed nagħtu boost enormi lill-industrija, lill-manifattura, lill-lukandi, lill-ħwienet iż-żgħar, lis-self-employed. Fejn qegħdin ngħidulhom li ħannaqsulhom kwart u hekk ħanagħmlu ħannaqsulhom kwart mill-kontijiet tagħhom tal-enerġija. Din hija mod ta' kif ħanipproteġu l-jobs u ta' kif ħanoħolqu jobs ġodda. Il-pjan tal-Partit Laburista huwa bbażat fuq il-qalba mill-heavy fuel oil għal gass. Dan isir permezz ta' investiment fil-bini ta' unit ġdid min-naħa tas-settur privat li jaħdem bil-gass. Dan kollu isir fl-istess ħin li l-power station tal-BWSC tinqaleb ukoll għal gass, tingħalaq il-power station tal-Marsa u tingħalaq ukoll il-power station l-antika ta' Dellimara. Is-Sawt ma jistax jibqa' jitqies bħala dumping yard ta' pajjiżna. U l-Sawt laqqas l-ebda parti oħra ta' dan il-pajjiż. Waħda qegħdin ngħidu ħanatu lura lill-familji tan-naħa t'isfel ta' Marsa Xlok, taż-Żejtun, tal-Inħawi kollha u tal-Marsa wkoll għax ħanagħlqu l-power station temmek. Ħanatuhom lura kwalità tal-arja li xraqilhom bħal kull familja oħra f'pajjiżna. Gvern ġdid jagħmel użu wkoll mill-interconnector fl-istess ħin li jniedi aktar proposti għall-użu tal-enerġija alternattiva. Fl-ebda mument mu qed ikun ikkunsidrat li l-Enemalta tkun ipprivatizzata. Al kuntrarju, l-impjiegi tal-ħaddiema tal-Enemalta u l-futur ta' din il-korporazzjoni ser ikunu issalvagwardjati. Il-pjan tal-Partit Laburista kien skrutinat u awditjat mill-kumpanija DMV Kima, kumpanija ta' reputazzjoni internazzjonali li tispeċjalizza f'konsulenza fil-qasam tal-enerġija, li konfermat li dak li qed jipproponi l-Partit Laburista jista' jitwettaq. Conclusion of our study was that we have estimated that it is possible to generate power in Malta using gas-fired generation at a levelized cost of electricity at under 10 euro cents per kilowatt hour, at the same time retaining a return on investment of 8.4%. Minnaħa l-oħra kien biss aktar kmini din il-ġimgħa fit-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħabbar il-wedit tiegħu għall-qasam tal-enerġija. Lorenz Gonzi għalli gvern ieħor immexxi minnu idaħħal roħs fil-kontijiet tad-dawl bejn l-10 ta' filgħaxija u 6 ta' filgħodu biss. Mistoqsi jistax jagħti garanzija li ma jerġax jolli l-kontijiet tad-dawl bejn is-6 ta' filgħodu u l-10 ta' billejl, Lorenz Gonzi ma rridx jagħti din il-garanzija. Skont Lorenz Gonzi, il-kontijiet fil-ħinijiet fejn in-nies l-aktar li jużaw id-dawl jorsu biss jekk il-familji jkomplu jinvestu fil-pannelli. Tista' tgħidli b'kemm ser jorsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma mis-6 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija. Le, ngħid tarif, jiena ma daħħalx tariffa għal filgħodu. Le, jistgħu jinbidlu wkoll filgħodu ma jinbidlu jekk inti tinstalla pannelli fotovoltaiċi, jekk inti tagħmel benefiċċju, tuħu benefiċċju ta' dak li qegħdin ngħidu fl-empower tagħna, fl-iskemi kollha tagħna, jiddependi dak li jkun jekk jinvestix fil-pannelli, f'kemm il-pannella jinvestix fil-solar panels, jinvestix fil-LEDs. Lorenz Gonzi konferma wkoll li bih mill-ġdid bħala Prim Ministru il-kontijiet tal-ilma mhux ser jorsu. Dwar ir-rati tal-ilma ser jibqgħu l-istess, mhux ser ikun hemm night tariff tal-ilma għall-ilma biex inkunu ċari. Waqt li qal li għadu ma jafx kemm ser jiġi jiswa l-proġett tal-pipeline tal-gass, il-Prim Ministru żied li dan il-pipeline jista' jibda jopera 6 snin oħra fl-2018. Ikkonferma li bi gvern ieħor immexxi minnu sakemm jibda jopera l-pipeline il-power station tal-BWSC ser tibqa' taħdem bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jinġess. Iva, il-power station tibqa' taħdem sa 2018 u sakemm ma jkunx il-gas pipeline, il-power station tibqa' topera bil-fuel illi għandha